konna niklu anki l-earthworms u hekk. X'mużika tisma'? Bella ċaw. Dik hija d-diska tal-Union zu. Kien hemm avveniment partikolari, jien ovvjament naf li li letteralment ġabek it-temtem. Ma konċ kapaċi nitkellem jew wassal anki konverzazzjoni normali. Batt ix-xarb ngħid il-lapes, dort fuqu, ollejt il-mejda, battu, tajtu xebba lapes fl-qas ġifieri. U kien ġi niftakar Berga. Fem dak jina qasbejt nagħti każ li dan seta jispara li ta' finti ta' kizmien. Ma tmurx mill-ġigori ommu. L-ostja jew. Mhux ovvja, ideali ma daklu żgur. Xinkella nispiċċa laughing stock of the out of inti. Ġi xi spiritu santi u berikni. Meta provajt nistudja qatt ma kelli suċċess. Kien għal-pages imma ta' fejn hemm il-financials. Kien hemm li kien diżastru speċifikament. Femm il-trattament tal-ħaddiem kif jistma'hom politiċi, ġifieri għalhekk tista' terdaw inti jekk jogħġbok hawn ma jimpurtax.